Lodwa it-tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu maħna l-lun il-ġimma tlieta ta' jew erba naħseb u xek, 4 ta' Ġunju, tlieta ta' Ġunju, sewa il-ħin huwa id-9:30 ta' filgħodu. Inaqadna fl-imkien sabiex issa tagħmlu l-għażliet tagħkom għadħul fit-tieni sena kindergarten għas-subien tajjeb. Ħanibdew billi l-ewwel nitolbu ftit fl-imkien, u mbagħad għandna polza ċkejkna u mbagħad nagħtu bidu għal reġistrazzjoni għall-għażliet tagħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Nhar il-Ħadd hija l-festa ta' Pentekoste, festa kbira, infakru fil-nżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Il-preżenza tal-Ispiritu Santu ma niżlitx biss fuq l-Apostli 2000 sena ilu, imma jaħdem fina l-koll, jaħdem f'kull persuna li tistinka u taħdem għat-tajjeb u għall-aħjar. Nitolbu l-Ispiritu Santu hekk biex jimlina verament bis-seba' doni tiegħu biex jitina l-qawwa u l-kuraġġ sabiex nagħmlu dak li huwa tajjeb. U speċjalment fil-kuntest tagħna tal-edukazzjoni sabiex nieħdu ħsieb u nixprunaw il-daw it-tfal biex jikbru u jkunu irġiel li jagħtu semhom anka fis-soċjetà tagħna tal-lum. Nitolbu wkoll il-Sitna Marija li wkoll kienet ma' l-Apostli meta huma kienu fiċ-ċenaklu niżel fuqhom l-Ispiritu Santu. Din il-ġimgħa propju kienet ukoll il-festa ta' meta il-Madonna żaret il-Santa Elisabetta u f'din il-laqgħa ta' bejn dawn iż-żewġ nisa kienu wkoll preżenti ħafna l-Ispiritu Santu għaliex it-tnejn faħru u kelmu lil xulxin u taw glorja lill-Alla. Għalhekk nitolbu s-Sitna Marija biex tgħinna wkoll lilna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu sabiex ngħixu u nagħmlu l-aħjar għal dawn it-tfal li qegħdin jikbru. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija Santa Marija itlob għalina fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Mela, qabel ma nagħtu bidu għal telefonati tagħkom, għandna ftit informazzjoni, ma ġembi għandi l-Nutar Robert Aquilina qabel xejn ħanintroduċi n-nies li għandi miegħi fl-istudio li ħajassistina fil-proċess tal-għażliet tagħkom bħali jkun qed jisma' il-telefonata tagħkom u l-għażliet li intom ħatamlu. Min-naħa l-oħra għandi nies ukoll mill-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja Sur Gejtu Farrugia u s-Sinjura Diane Merċieqa li ħajkunu tieħdu ħsieb il-listi ta' tfal u l-reġistrazzjoni tal-postijiet fejn ħajinkitbu fl-iskejjel li intom ħatażlu. Però qabel ma nagħtu bidu għal dan il-proċess għandna polza ċkejkna ħafna għaliex inserta li wieħed mit-tfal li telaf din il-polza fuq quddiem huwa wkoll tifel li għalkemm fil-bidu kien fil-mainstream, eventwalment ir-riżulta li issa qiegħed fil-proċess biex jingħatalu l-għajnuna ta' LSC. U aħna kif tafu intom dawna jkunu fi gruppi differenti. Għalhekk issa se ntellaw il-polza biex dan it-tifel flok jibqa' f'din il-grupp tal-mainstream ikun fil-grupp tal-dawk li qegħdin fil-proċess li jkollhom l-għajnuna ta' LSC. Ħantellaw polza minn daw it-tfal li għandna bil-għajnuna ta' LSC għandna 11, għalhekk il-massimu li jista' jġib dan it-tifel huwa 12. Ħajkonna żewġ settijiet ta' numri, wieħed jirrappreżenta l-10, il-0 u l-1 tajjeb, u mbagħad se jkollna wkoll il-grupp ieħor li jiddependi jekk iġib il-0 konna mid-0 sa 9. Jekk iġib l-ewwel wieħed ikun il-1 sewwa, allura jkun mill-10 jkun jew il-1 il-0 jew il-1 jew il-2. Jiddependi skont kif ikun l-ewwel riżultat tal-ewwel polza. Ħanibdew billi ntellaw dawn in-numri. Ekku l-ewwel numru li tela huwa numru 1, tajjeb il-kamera tarah mela u ħanaraw li kien hemm in-numri kollha fl-istess polza, il-0, il-0 u l-1, tajjeb kull ma kennax jew kien iġib 0 sa 9, jew 10, 11 jew 12. Mela huwa ġab l-ewwel wieħed huwa il-1. Law aħna huwa hawnhekk. Dik l-ewwel dawk kienu l-10, issa ngħaddu għal waħdiet sewwa. Ħan naraw x'numru ħajġib mill-waħdiet. Issa mill-waħdiet jista' wkoll iġib peress li ġab il-1 huwa 0, 1 jew 2 ta' tlieta.
6-3-0-1-2. Tajjeb, ħannaraw li ma numru ħajkun. Ekku, tela issa. U il-numru li ħajkun huwa 0 għal waħdiet huwa jiġifieri jiġi il-numru 10. Tela l-ewwel il-1 u mbagħad il-0. Ħaniċċekkjaw, grazzi notar, ħaniċċekkjaw li dak kien hemm il-numri 0 ġita tela, il-1 tela wkoll u il-numru ieħor sal-11 kellna, all right, kellna sal-11 0-1. Mela din il-polza lesta u dan it-tifel ukoll jinsab fin-numru 11. Ekku, sorry. 10, so jinsab fin-numru 10, grazzi. Jinsab propju fin-numru 10 tal-grupp ta' dawk li qegħdin jistennew li jkollhom lajnuna tajjeb. Mela, dak din biċċa xogħol lesta se nibdew nieħdu t-telefonati tagħkom. Jiena ħanibda l-posti ma' dak tan-nutar ħalli nkunu nistgħu naħdu bħalma naħdmu s-soltu. Grazzi ħafna. Nibda billi nagħtikom daqsxejn rendikont ta' kemm għandna postijiet skola. Nirringrazzjakom ukoll qabel xejn tal-parteċipazzjoni tagħkom fil-laqgħa li kellna il-bieraħ tajjeb bejnietna, naħseb kienet informattiva għalikom il-koll u anka għalina. U nirrepetu daqsxejn anka l-informazzjoni prattikament li diġà batnilkom permezz tal-email. Kemm għandna postijiet kull skola anka dawn il-postijiet se tarawhom ukoll fuq l-iskrin minn hawn u ftit ieħor. Fl-iskola ta' San Luigi għandna 12 post, fl-iskola ta' St. Angela Imsida għandna 9 postijiet, fl-iskola ta' St. Angela Rabat għandna 10 postijiet, fl-iskola ta' St. Angela Zaħazzabbar għandna 9 postijiet, fl-iskola ta' St. Francis Santa Lucia għandna 18 il-post, fl-iskola ta' St. Francis San Juan għandna 2 postijiet u fl-iskola ta' Teresa Nuzzo għandna 14 il-post. Kollox għandna 74 post. Jiena qed ninnota li naħseb għandna lil-mamata Beppe Bonnici fuq il-linja. Bonġu, l-għodwa tajba, sinjura, l-għażla tiegħek. St. Aloysius, San Luigi. Grazzi, sinjura, u l-ġurnata tajba. Mela l-ewwel għażla kienet għal San Luigi, għal Beppe Bonnici u nittamaw li fuq il-linja wkoll għandna wkoll il-mamata Isaac Parnis, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri. Tajjeb, nirringrazzjawkom tal-attenzjoni tagħkom u nittamaw li nimxu bil-ritmu tajjeb. Aħna s-soltu jirnexxinna li nagħmlu applikant finqas minn minuta bej wieħed u ieħor leverage bejn l-applikanti kollha jkun ta' ftit inqas minn minuta kull applikant. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu. St. Aloysius. Grazzi, sinjura, grazzi. Grazzi, St. Aloysius, San Luigi għal Isaac Parnis. Tajjeb, u issa din inċemplu lill-mama tagħna u Balzan li jinsab fit-tielet post. Tajjeb, u naraw se tkun l-għażla tal dawn il-ġenituri wkoll. L-għodwa tajba, sinjura. Hello, yes, sal Noa. San Luigi, grazzi, sinjura, grazzi. Grazzi. San Luigi għal Noa Balzan u issa ngħaddu għal-raba post fejn aħna għandna lil Aaron Vella. Sewa, tinċemplu Aaron Emanuel Vella, tinċemplu l-mamma tiegħu, jien għandi 11 il-paġna hawnhekk sewa, kollox għandna għal dawn għandna 74 naqsu dak l-applikant li għadna kif tellajna l-polza li għandna 73 applikazzjoni, ġifieri prattikament f'sija jew ftit iktar minn sija għandna nlestu dan il-proċess. Bħalissa din inċemplu lill-mamma ta' Aaron Emanuel Vella li jinsab fir-raba post. Bonġu, sinjur, bonġu. Al-Aaron St. Aloysius, grazzi, sir, grazzi, napprezza. Thank you, good day. San Luigi, St. Aloysius, għal Aaron Emanuel Vella, skola primarja u kindergarten tinsab ġewwa ħal-Balzan, però mhux il-bot ħafna għalkemm tinsab ġewwa Birkirkaren mis-sekondarja u sixth form. L-għodwa tajba, sinjura.
Bonġu għal Luigi, li ma skola. Sena Luigi, grazzi signora, grazzi, l-lek ukoll, grazzi. Mela sena Luigi għal Luigi Randazzo, tajjeb u sanaddu għal Sam Merċiqa li huwa jinsab fis-sitt post. Lodwa tajba, signora, għal Sam li ma skola. Sena Luigi, grazzi signora, grazzi. Sena Luigi għal Sam Merċiqa u sanaddu għal seba post l-aħħar wieħed li għandi f'din l-ewwel paġna huwa Lukas Fenek. Lukas Fenek tinċemplu l-mamma tiegħu sabiex tgħidilna l-għażla tiegħu. Il-Ġiżwiti li jmexxu dawn l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu għal Lukas. Saint Aloysius, grazzi, sinjura. Dawa. Ekku għanna l-ewwel paġna minn 11 imlija naddija l-notar biex huwa jiċċekkja li ħadd il-notamenti tajbin sewa l-għażliet tagħkom ma kienx tant diffiċli għaliex kif kien mistenni kienu kollha għal Sena Luigi. Issa ngħaddu għal dak li għad fin-numru 8 qed ngħaddu għal Luca Abela, tajjeb numru tal-applikazzjoni 4468. U bdejna paġna 2. Il-patrijiet Ġiżwiti li jmexxu dawn l-iskejjel ta' Sena Luigi ġewwa Birkirkara u Ħalbalzan din is-sena qed jagħmlu r-raba' ċentinarju minn mindu l-fundatur tagħhom, Sant'Ignazju tal-Loyola, ikkonverta biddel ħajtu minn bniedem tad-dinja biex ngħidu hekk u soldat li kien jiġġieled. Yes. Ok. Mela, għanna l-tnaqbdu s-sur Abela li huwa l-papa ta' Luca Abela. Yes, flok ma stajniex naqbduh bit-telefons tal-istudio, sax kif għadnilkom il-biraħ dawn huma linji imbarrati, nċempilnilu bil-permezz tal-mobile u ħajġibu li fizikament il-mobile hawnhekk. Yes, l-għodwa tajba sur Abela. Sena Luigi, grazzi sur Abela. Thank you. Mela Sena Luigi għal Luca Abela u issa ngħaddu. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu għal Matteo. Sena Luigi, grazzi signora, grazzi, bye bye. Sena Luigi għal Matteo Bonnici u issa ngħaddu għal Benjamin Caruana. Benjamin Caruana li jinsab fl-10 post, naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, l-għodwa tajba, signora. Bonġu għal Benjamin. Li ma skola Saint Angela Zabbar. Grazzi signora, grazzi u għagura. Grazzi u bye. U issa ngħaddu għal dak li għad fil-11 il-post Alessandro Bonnici bin-numru tal-applikazzjoni 4620. Naraw sa tkun l-għażla tas-Sinjuri Bonnici għal Alessandro. Yes, l-għodwa tajba, signora. Bonġu. Għal Alessandro. Saint Aloysius, grazzi, signora, grazzi, Sena Luigi, Saint Aloysius għal Alessandro Bonnici u ngħaddu għal Nate Xkembri li jinsab fit-12 il-post. Yes, l-għodwa tajba, signora. Good morning. Għal Nate Sena Luigi. Grazzi, signora. Grazzi. Bye. Sena Luigi għal Nate Xkembri u issa jmissna n-numru 13 Luigi Bartolo Zara. Naraw l-għażla tal-ġenituri tiegħu sa tkun. Numru tal-applikazzjoni huwa 3008. Tinċempru propju l-ġenituri ta' Luigi Bartolo Zara li jinsab fit-13 il-post
u skont il-kalkoli tiegħi dan huwa l-aħħar post li għandna għal Sana Luigi. U hekk ikonna yes, l-għodwa tajba. Bonġu, Sana Luigi, grazzi l-għodwa, bonġu, babaj. Mela Luigi Bartolo Zara, Sana Luigi, St. Aloysius Ħalbalzan u mbagħad Birkirkara, ekkim tliet l-ewwel skola, d-direzzjoni ta' tatina l-lista ta' tfal li għażlu li jinkitbu propju ġewwa Sana Luigi. Beppe Bonnici, Isaac Parnis, Noah Balzan, Aaron Emanuel Vella, Luigi Randazzo, Sem Mercia, Luca Sfenek, Luca Abela, Matteo Bonnici, Alessandro Bonnici, Nate Xkembri, Luigi Bartolo Zara. U issa ngħaddu għal Jack Baldacchino li jinsab fil-numru 14, tajjeb ħannaraw sa tkun l-għażla tiegħu tal-ġenituri tiegħu huwa l-aħħar wieħed li għandina fuq paġna 2. Tin propju nċamplu l-mama ta' Jack Baldacchino. U għandna l-ewwel skola li jimtliet issa, però għandna firxa ta' skejjel oħra li huma wkoll kollha co-ed. All right, l-għodwa tajba, Sinjura? La, bon. Yes? No choice. Grazzi, Sinjura, grazzi. Bye-bye. No choice minnaħa tal-mama ta' Jack Baldacchino, dak kien il-numru 14, naddi l-paġna 2 l-nutar, naddu għal-paġna 3, naddu għal-numru 15 għal Max Gallia, din propju nċemplu l-ġenituri ta' Max Gallia. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Good. St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. St. Angela Rabat għal Max Gallia. Tajjeb. U s-sanaddu għal numru 16 fejn għanna lil Matteo Psajla. Matteo Psajla bin-numru tal-applikazzjoni 4054. Tinċemplu l-ġenituri tiegħu ħannaraw sa tkun l-għażla tiegħu. L-għodwa tajba, Sinjura. No choice. Grazzi, Sinjura, grazzi. Bye-bye, good day. No choice għal Matteo u naddu għal Cohen Ciangura, numru 17, sa naraw sa tkun l-għażla tiegħu. Numru tal-applikazzjoni 4357. Tajjeb, intom tissegwu wkoll l-ismijiet fuq l-screens tagħkom, taraw bil-faxxa blu wara ismu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Cohen. St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Agur, bye-bye. St. Angela Rabat għal Cohen Ciangura. All right, l-għodwa tajba, Sinjura. No choice. All right, grazzi Sinjura. Grazzi, no choice għal Luca Sultana. U issa ngħaddu wkoll għal Henry Buġeja. Henry Buġeja li jinsab fin-numru 19. Tajjeb, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Numru tal-applikazzjoni huwa 3718. Numru 19. Kontit ngħidilkom ftit l-ewwel li l-propju din is-sena il-Ġiżwiti li anke l-Papa huwa Ġiżwita tajjeb ta' min niftakru. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Henry. St. Angela Zabbar. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Angela Zabbar għal Henry Buġeja. U issa ngħaddu għal dak li għad fil-post 20, Luca Briffa. Luca Briffa, numru tal-applikazzjoni 5224. Yes, l-għodwa tajba, Sur Briffa. Bonġu għal Luca. Lima skola. Teresa Nuzzo, grazzi Ser, grazzi, il-ġurnata tajba. Teresa Nuzzo għal Luca Briffa. U issa ngħaddu għal Matteo Lepre
fin-numru 21, l-aħħar wieħed li għandi fuq paġna 3. Tajjeb. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Saint Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Angela Rabat. Għal Matteo Lepre u issa naddu għal paġna 4, naddi paġna 3 l-notar li ċekja mbagħad jgħaddi għal is-Sinjura Merċija li tpoġġi l-ismijiet fuq il-listi ta' kull skola u mbagħad tingħata wkoll għandna fuq il-computer sur Gejtu Farrugia li jdaħħal dawn l-għażliet tagħkom fuq id-database tagħna sabiex aħna għadha nkunu nistgħu noħorġu il-riżultat l-għażliet tagħkom bħala report fuq il-website knisja.mt dejjem fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Għada tkunu tistgħu taraw anka recording ta' dina it-trasmissjoni. Bħalissa din inċemplu lil mamma ta' Jake Grek numru 22, ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Jake Grek numru tal-applikazzjoni 4089. Tajjeb. Mela il-ġizwiti li jmexxu dawn l-iskejjel u jmexxu tant skejjel matul fid-dinja kollha u anke għandhom diversi universitajiet u tant huma magħrufa fil-kamp ta' l-edukazzjoni tajjeb. Din is-sena din propju jiċċelebraw l-400 ċentinarju minn meta il-fundatur tagħhom Sant Ignazju ta' Loyola minn Spanja sewwa kien qed jiġġieled bħala soldat ġewwa Pamplona, aħna Pamplona nafuha għal ġirija tal-barrin f'dan iż-żminijiet San Fermines, sewwa kien ġie malqut minn balla ta' kanun, sewwa. Yes, l-għodwa tajba, Sinjur. Bonġu għal Jake. Saint Angela Rabat. Grazzi, sir. Lilek ukoll. Saint Angela Rabat għal Jake Grek. L-għodwa tajba, Sinjura. No choice, grazzi, Sinjura. Grazzi. Is-Sinjura ħatażel dak li diġà għażlet permezz tal-kriterju tal-aħwa ħażhom l-ewwel għażla li kienet għamlet u issa ngħaddu wkoll għal dak li għand fin-numru 24 Jan Abela De Leonardo, numru tal-applikazzjoni huwa 3284. Iva, din l-balla ta' kanun li kienet ferit l-Ignazju ta' Loyola kellu matul il-mistrieħ tiegħu sakemm huwa reġa' irkupra saħħtu waslet ukoll għall-konverżjoni tiegħu. Waslet għall-konverżjoni tiegħu u bidla mhux biss kbira fil-ħajja tiegħu imma mbagħad waqqaf ukoll ġabar madwaru dan il-kumpanija li huwa sejħilha il-Kumpanija ta' Ġesu. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu Aljan. Saint Angela Imsida, grazzi, Signor, grazzi, bye. Saint Angela Imsida, Aljan Abela De Leonardo, tajjeb u s-sanamlu għal dak li għandu jgħat fil-numru 25, Zachary Zammit, 4282. Tajjeb, naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Zachary, ftit Yes, Lord, watta. Bonġu, Sur Zammit, bonġu. Iva, għajdin Nasser għal Saint Angela Zabbar. Nirringrazzjak, Lord, wattajba. Grazie, bye. Saint Angela Zabbar għal Zachary Zammit, sewa Zachary Zammit. U issa ngħaddu Lord, wattajba, Sinjura. Bonġu. Saint Angela Rabat. Grazzi, Signora. Grazie. Saint Angela Rabat għal Lukas Xiberras. Għal issa din inċemplu l-ġenituri ta' Andrew Luke Kakija li jinsab fin-numru 27, numru tal-applikazzjoni huwa 4340 u ħannaraw x'sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu għal Andrew Luke Kakija. Iva, Sant Ignazju ġabar jew nġabru madwaru tħajru jingħaqdu miegħu diversi rġiel oħra li mbagħad ukoll saru saċerdoti u minnhom anke missjonarji kbar.
Yes, Lord, what tajba? Għal Andrew, xini l-għazla ta'kom? Iva, Saint Angela Msida, grazie signora, grazie. Saint Angela Msida għal Andrew Luke Kakija. U issa din inċemplu l-mamata TJ Aġuz Armoj. Yes, Lord, what tajba, signora? Għal TJ Teresa Nuzzo, grazie signora. Grazie. Teresa Nuzzo għal TJ Aġuz fil-post numru 28, kim lejna paġna 4 u naddu għal paġna 5. U paġna 5 nibdew bidak li għad fil-numru 29, il-numru tal-applikazzjoni huwa Lord, what tajba, signora? Saint Angela Msida, grazie signora, grazie napprezza, thank you. Ġurnata tajba, Saint Angela Msida għal Beppe Bartolo Parnis. U issa ngħaddu għal Din Saliba li jinsab propju fi 30 post, tajjeb. Yes, Lord, what tajba, signora? Saint Angela Rabat, grazie signora, grazie. Bye. Saint Angela Rabat għal Din Saliba li jinsab fi 30 post u sanaddu għal dak li għad fil-31 post John Bonello, numru tal-applikazzjoni 4059. Tajjeb, risqin lejn il-nofs tal dawn l-applikanti li aħna għanna, il-ħin bħalissa huwa laqqas huma l-10. Lodwa tajba, Sur Bonello, bonġu. Saint Angela Rabat, grazie sir, grazie, lilek ukoll. Bye. Saint Angela Rabat għal John Bonello u issa ninċemplu l-mama ta' Jamie Pace Farrugia fil-numru 32. Risqin lejn l-10 bdejna fid-9:09. Lord, what tajba, signora? Bonġu għal Jamie. Grazie, signora. Saint Angela Zabbar għal Jamie Pace Farrugia. Tajjeb għal Jamie Pace Farrugia, Saint Angela Zabbar. U issa ngħaddu għal Matthew Frendo li huwa fit-33 post, numru tal-applikazzjoni huwa 5921. Tajjeb. U l-postijiet jisom jinqasmu ħafna bejn Saint Angela Msida, Rabat u Zabbar. Kol kanna xi għażliet tal Teresa Nuzzo, baqanna wkoll nfakka li għad baqanna xi postijiet għal Saint Francis Santa Lucia u anka Saint Francis San Juan. Tinċemplu propju bħalissa l-ġenituri ta' Matthew Frendo fil-numru fil-post 33. Tinżommu tajjeb ir-ritmu ta' applikant kull minuta. Lodwa tajba, Sur Frendo. Bonġu. Iva. Saint Francis San Juan. Grazie, lilek ukoll. Saint Francis San Juan għal Matthew Frendo. Sewa nista' ngħaddu għal post 34 għandna lil Kaj Biġeni, numru tal-applikazzjoni 4980. Ħanna sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Kaj. Tajjeb, dal-waqt inkunu mlejna wkoll paġna 5. Lodwa tajba, signora, għal Kaj. Saint Angela Rabat, grazie signora, grazie. Saint Angela Rabat għal Kaj Biġeni u issa ngħaddu għal Javier Ferriggi. Numru tal-applikazzjoni huwa 3299 u wasalna fil-rank 35. Lodwa tajba, signora. Bonġu għal Javier. Saint Angela Zabbar. Grazie, signora. Saint Angela.
lilek ukoll St. Angela Zabbar, għal Javier Ferriggi, u hekk mlejna wkoll paġna oħra, mlejna paġna 5 u ngħaddu għal paġna 6. Fuq netta paġna 6 għandna lil Dale Attard numru 36. Yes, Lodwa tajba, Signora Attard. Bon, St. Francis San Juan. Grazzi, Signora. Grazzi ħafna. Grazzi. St. Francis San Juan għal Dale Attard. Tajjeb, u s-sanaddu għal dak li mela għanna l-mkiddina u kol ta' St. Francis San Juan, kull ma kena zewċ postijiet, infakkar li kienu ħafna tfal li talaw ġiġam kol mill-ewel sena kindergarten, għanna l-Matthew Frendo u l-Dale Attard. Tajjeb, u s-sanaddu għal Isaac John Tabone. Tajjeb, Isaac John Tabone li jinsab fis-37 post u ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Wasalna fis-37 post, numru tal-applikazzjoni huwa 4532. L-iskejjel li intom tistgħu tanżlu minnhom issa huma St. Angela Imsida, St. Angela Rabat, St. Angela Ħażabbar, St. Francis Santa Lucia u Teresa Nuzzo. Tajjeb, nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom għaliex bil-kooperazzjoni tagħkom u bin-nies li Yes, hello, yes, Signora. Isaac, St. Angela Rabat. Grazzi, Signora. Grazzi. Lilek ukoll. Grazzi. St. Angela Rabat. Għal Isaac John Tabone. U s-sanaddu Lodwa tajba, Signora. Għal Jax li ma skola. St. Angela Rabat. Grazzi, Signora. Grazzi. Bye. St. Angela Rabat għal Jax Stanien u d-direzzjoni tajli u koll li mlejna St. Angela Rabat. St. Angela Rabat kella 10 postijiet u tfal li ħajbdaw jattendu fija u ma' Max Galia, Cohen Ċangura, Matteo Lepre, Jake Grek, Lucas Xiberras, Dean Saliba, John Bonello, Kai Bigeni, Isaac John Tabone, Jax Stanien. U issa ngħaddu għal Alessandro Pace. Yes, Lodwa tajba, Signora Pace. Lodwa tajba. St. Angela Zabbar. Grazzi, Signora. Grazie, bye. St. Angela Zabbar al Alessandro Pace. Yes, Lodwa tajba, Signora. Lodwa tajba al Beppe Lima Skola. St. Angela Imsida. Għal Beppe Xikluna, St. Angela Imsida. U s-sanaddu għal Nick Vella li jinsaf il-numru 41, numru tal-applikazzjoni 4897. U ħanaraw sa tkun l-għażla ta' skola għal Nick. Nimmarkaw ukoll mela li mlejna ukoll St. Angela Rabat. Yes, Lodwa tajba, Signora Vella. Nick, St. Angela Imsida. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. St. Angela Imsida għal Nick Vella. U nista' ngħaddu għal Ben Magro Gili. Numru tal-applikazzjoni. Yes, Lodwa tajba, Signora Magro. Hello. St. Angela Imsida. Grazzi, Signora. Grazzi. St. Angela Imsida għal Ben Magro Gili. Kimlejna wkoll paġna 6. Sewa u ngħaddu għal paġna 7 fejn fuq nettanna lil Mattias Borċ fin-numru
43 post. Numru tal-applikazzjoni huwa 3074. Nfakkar li l-iskejjel li għad baqanna postijiet fihom huma St. Angela Msida, St. Angela Ħażabbar. L-għodwa tajba, Sinjura. Iva, Sinjura, St. Angela Msida l-Mattias Borch. Thank you. St. Angela Msida għal-Mattias Borch u sa tinċemplu l-mamma ta' Ethan Degwara. Numru 44, numru tal-applikazzjoni huwa 3268. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Ethan Degwara. Sewa kontit nagħmel l-lista tal-iskejjel St. Francis Santa Lucia u Teresa Nuzzo. Bħalissa baqanna 4 skejjel li intom tistgħu tażlu minnhom. Kif spjegajna l-bira, dawk li jixtiequ skola oħra mhux waħda minn dawn jistgħu jew jażlu waħda minnhom jew jagħmlu no choice, però il-ġimgħa d-dieħla nibatulkom email fejn nikkonfermaw l-għażla tagħkom u għal dawk li jixtiequ nagħtukom il-possibilità li toqgħodu fuq il-waiting list u fil-waiting list tistgħu tindikaw 5 skejjel, tajjeb 5 skejjel li intom tippreferu. U jekk ikonna kanċellazzjonijiet, aħna nċemplu lil-min imissu. Dejjem nużaw il-lista tal-kriterji u il-riżultat tal-polza tal-għażla. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal-Ethan. St. Angela Msida. Grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Angela Msida għal-Ethan Degwara. U sanaddu għal Mattias Paċ. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Mattias. St. Angela Msida, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mattias Paċ għal St. Angela Msida. U direzzjoni għadda kif qalt li wkoll li St. Angela Msida imtliet. St. Angela Msida ħna kellna 9 postijiet u ħannaraw li huma daw it-tfal li ħajbdaw jattendu f'dina l-iskola. Jan Abela De Leonardo, Andro Luke Kakija, Beppe Bartolo Parnis, Beppe Cicluna, Nick Vella, Ben Magro Gili, Mattias Borch, Ethan Degwara, Mattias Paċ. Dawk huma tfal li ħajbdaw jattendu St. Angela Msida u issa ngħaddu għal Daniel Sammut fil-post numru 46 sa naraw xa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. L-għażla tal-iskejjel issa hija ristretta għal 3 skejjel li huma St. Angela Ħażabbar, St. Francis Santa Lucia, jew Teresa Nuzzo il-Ħamrun Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Teresa Nuzzo, grazzi, Sinjura, grazzi. Bye. Teresa Nuzzo għal Daniel Sammut. U sanaddu għal Matteos Vella Egorova. Numru 47, numru tal-applikazzjoni huwa 5742. Ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Ringrazzjawkom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom, m'għandniex l-għodwa tajba, Sur Vella. Yes, li ma skola għal-Matteo. St. Francis Santa Lucia. Grazzi. Li l-ek ukoll. Ciao. St. Francis Santa Lucia. Għal-Matteo Vella. Yes, l-għodwa tajba, Signora Aquilina. Bonġu għal Miguel. St. Angela Ħażabbar. St. Angela Ħażabbar għal Miguel Aquilina, nirringrazzjawk, Sinjura. Għanna għażl-oħra wasalna fin-numru 49, tajjeb, u tinċemplu l-mamma ta' Jake Ebejer, numru tal-applikazzjoni 4581, u wasalna wkoll biex nimlew paġna 7 minn 11. Dan ifisser li biżna wkoll in-nofs ta' dawk li għandna tal-applikazzjonijiet. Fil-fatt aħna għandna 74 applikazzjoni.
Sura Bejjer, l-għodwa tajba. Saint Angela Hazzabbar, grazzi l-elek u kol hija. Saint Angela Hazzabbar għal Jake Ebejjer. Tajjeb u kimlejna paġna 7, għaddu għal paġna 8, wasalna fin-numru 50, għanna l-Joey Barbuto. Joey Barbuto, numru tal-applikazzjoni 4291. Għanna raw sa tkun l-għazla tal-ġenituri. Tajjeb. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Saint Angela Zabbar, grazzi Signora. Grazzi, bye-bye. Saint Angela Zabbar għal Joey Barbuto u direzzjoni tajdli u koll Saint Angela Zabbar li kella 9 postijiet imtliet u koll. Saint Angela Zabbar imtliet u issa naraw l-studenti li ħajbdaw jattendu dina l-iskola u ma Benjamin Karwana, Henry Buġeja, Zekeri Zammit, Jamie Pace Farrugia, Javier Ferrigi, Alessandro Pace, Miguel Aquilina, Jake Ebejjer u Joey Barbuto. U sanaddu għal Charlie Cini fin-numru 51. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Signora Cini, hello, yes. No choice, grazzi, Signora. Viva, Signora, grazzi ħafna, napprezzaw. Napprezzaw anka dawk li għamlu no choice, tajjeb li xorta iwieġbu t-telefonata tagħna. U għek aħna nkunu nafu u kulħadd min tisegwina x'inhuma l-għażliet tagħkom. Issa ngħaddu għal Jake Michael Bellizzi fin-numru 52, numru tal-applikazzjoni huwa 4172. Ħanaraw sa tkun l-għażla minn żewġ skejjel li baqgħna, issa baqgħna żewġ skejjel biss, il-firxa tal-iskejjel li tistgħu tażlu minnhom hija ridotta għal St. Francis Santa Lucia u Teresa Nuzzo ġewwa il-Ħamrun. Yes, l-għodwa tajba, Signora Bellizzi. Bonġu, no choice. Grazzi, Signora. Grazzi, napprezza. Thank you. No choice. Issa l-applikant li kena fin-numru 53 u għapropju dak li tellajna l-polza tiegħu fil-bidu ta' din il-proċess, ta' din is-sessjoni ma'kom għaliex imbidel minn tifel ta' mainstream għal tifel statementing in process. Mela ngħaddu issa għal numru 54 għal Alec Tanti, numru l-għodwa tajba, Signora Tanti. Bonġu għal Alec. St. Francis Santa Lucia, grazzi Signora. Grazzi, lilek ukoll. St. Francis Santa Lucia għal Alec Tanti, tajjeb. U issa ngħaddu għal Michael. Yes, l-għodwa tajba, Signora Frendo. Bonġu. No choice, grazzi, Signora, napprezza. Grazzi. Bye. Signora għamlet no choice. Dan jfisser ukoll li fil-każ tagħha hija applikat ukoll bil-kriterju tal-impjegati u lek it-tifel ħajsom l-ewwel għażla li huwa kienet għamlet. Ngħaddu għal Luigi Camilleri li jinsab fis-56 post. L-għodwa tajba, Signora. Yes, għal Luigi. Teresa Nuzzo. Grazzi, Signora. Bye. Teresa Nuzzo għal Luigi Camilleri. Ekkim lejna u kol paġna oħra, paġna 8, ngħaddu għal paġna 9 u għat inċemplu l-ġenituri ta' John Zammit fin-numru 57. Numru tal-applikazzjoni huwa 3247. Naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Jiena hekk ifisser li kull ma baqa' li huma 3 paġni sewwa, nara l-aħħar paġna kemm fiha. L-aħħar paġna fiha nofs paġna wkoll, ġifieri dalwaqt naslu fit-tmiem ta' din is-sessjoni magħkom. Nirringrazzja l-għodwa tajba, Signora Zammit. Iva, St. Francis Santa Lucia, grazzi Signora, grazzi li l-ek ukoll. St. Francis Santa Lucia, għal John Zammit u sanaddu għal Jake Jalanse, numru 58, numru tal-applikazzjoni 3937.
Nfakkar li għada ntellaw l-għazliet ta'kom fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, kunu tistaw taraw anka recording ta' dina s-sessjoni u l-ġimgħa d-dieħla nibatukom email fejn ikkonfermaw l-għażla ta' skola li intom għamiltu, tkunu tistaw tagħmlu l-ħlas ukoll ta' reġistrazzjoni, twedu wkoll il-kollaborazzjoni ta'kom mal-iskola li intom għażiltu u wkoll jekk tkunu tixtiequ toqgħodu fuq il-waiting list. L-għodwa tajba, Sinjura Ġalanse, għal Jake, St. Francis, Iva mela le, Sinjura, St. Francis Santa Lucia għal Jake Ġalanse. Li l-ekku kol, Sinjura, ġurnata tajba. St. Francis Santa Lucia għal Jake Ġalanse. U sanaddu għal Sky Douglas Barbaro Sant. Sky Douglas. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello? Yes, Sky. St. Francis Santa Lucia. Iva, Signora, St. Francis Santa Lucia. Grazzi ta' napprezzaw. St. Francis Santa Lucia. Lodwa tajba, Signora Borch. Mugod Teresa Nuzzo. Teresa Nuzzo, Iva, grazzi. Teresa Nuzzo, bye-bye. Għal Zach Borch u sanaddu għal Henry Camilleri Azzopardi. Henry Camilleri Azzopardi, numru 61. Tajab, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajab. L-għodwa tajba, Signora Camilleri, għal St. Francis Santa Lucia, grazie Signora, grazie. St. Francis Santa Lucia għal Henry Camilleri Azzopardi. U sanaddu għal Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bon, St. Francis Santa Lucia, grazie Signora, napprezza, grazie, bye bye. St. Francis Santa Lucia għal Thomas Borg Bonaci u sanaddu għal Matteo Fenek. Matteo Fenek li jinsab fit 63 post, numru tal-applikazzjoni 1666. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. U dal-waqt wasalna Matteo jinsab fl-aħħar wieħed fil-paġna 9 tajjeb hekk kif L-għodwa tajba, Signora. Hello. Yes, għal Matteo. Teresa Nuzzo, grazie Signora. Grazie. Teresa Nuzzo għal Matteo Fenek. Tajjeb, Matteo Fenek, hekk imlejna paġna 9 wasalna fil-numru l-għodwa tajba, Signora Magro. Yeah. No choice, grazie Signora, grazie, bye-bye. No choice għal James Magro u sanaddu għal dak li jinsaf il-numru 65 għal Tommy De Bono. Għal Tommy De Bono, numru tal-applikazzjoni huwa 3084. Dawn l-ożliet, no choice ifisser ukoll li aħna għandna xi postijiet vojta. Dawn jiġu offruti għal dawk li jmisshom fuq il-lista sewa tal-polza. Għana fil-tul fit-tini sena kindergarten għassubin namlu polza waħda, il-polza tal-għazla, għalek min immissu immedjatament wara dawk li dawn l-ewel 74, ħtan ċemplu l-om, mux għada fil-ħodu għada s-sibt sewa, kal-ġimad diħla forsi taddi, l-ġimad diħla għanna festa u kol, u neħdu break għax aħna s-senna d-dejjin minn daw l-axħar 3 xhur intellaw il-polot u namlu reġistrazzjonijiet. Imma eventualment jekk jgħaddu ftit taġranet oħra, ngħidu naqbżu l-ġimgħa d-dieħla, nċemplu lil dawk li jkun immisshom tajjeb biex jagħmlu l-għażla tagħhom ukoll minn dawn l-iskejjel li ħajkonna postijiet vojta fihom. Bħalissa din inċemplu lil ġenituri ta' Tommy De Bono tajjeb.
ta' Tommy De Bono li jinsab fin-numru 65, numru tal-applikazzjoni 3084. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Tommy. St. Francis Santa Lucia. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye bye. St. Francis Santa Lucia għal Tommy De Bono. U issa ngħaddu għal Luigi Gauci Zammit, numru 66, numru tal-applikazzjoni 3812. Tajjeb St. Francis Santa Lucia. L-odwa tajba, Sinjura. Bon. Teresa Nuzzo Il-Hamrun. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Teresa Nuzzo għal Luigi Gauci Zammit, numru tal-applikazzjoni 3812. Issa ngħaddu għal Luigi ieħor, però din id-darba dan huwa Luigi Giordano. L-odwa tajba, Sinjura Giordano. Għal Luigi. Teresa Nuzzo, grazzi, Sinjura, napprezza. Grazzi. Lilek ukoll. Mela Luigi Giordano, Teresa Nuzzo, tajjeb għal issa tinċemplu l-ġenituri ta' Noah Jacob Kauki. Noah Jacob Kauki jinsab il-numru tal-applikazzjoni 5714, wasalna fil-numru 68, tajjeb. L-odwa tajba, Sinjura. Yes, għal Noah St. Francis Santa Lucia. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye. St. Francis Santa Lucia għal Noah Jacob Kauki. Issa ngħaddu għal Noah ieħor, mela kellna l-ewwel 2 Luigi, sanna 2 Noah, però din id-darba għandna Noah Anthony Mifsud, numru tal-applikazzjoni 5499 u wasalna fid-69. L-odwa tajba, Sinjura. Good morning. Teresa Nuzzo. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Teresa Nuzzo għal Noah Anthony. U issa ngħaddu għal Luca Teuma Castelletti. L-odwa tajba, Sinjura. No choice. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Lilek ukoll. No choice għal Luca Teuma Castelletti, jekk imlejt paġna 10, ngħaddu għall-aħħar paġna u għall-aħħar 4 applikanti li għandna għal dolodu. Infakkar li l-ġimgħa d-dieħla nibatulkom email fejn intom nikkonfermawlkom l-għażliet li intom għamiltu, tkunu tistgħu tagħmlu wkoll il-ħlans ta' reġistrazzjoni, twedu l-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola u anka dawk li jixtiequ jkunu jistgħu jinkitbu wkoll fuq 5 skejjel fuq il-waiting list ta' 5 skejjel. Dan għal-għażliet tagħkom tal-waiting list aħna eventwalment nippubblikawhom ukoll dejjem fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. L-għodwa tajba, Sinjura Xikluna. Teresa Nuzzo, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Teresa Nuzzo għal William Xikluna u s-sanaddu għal Dale Aġus, numru 72. Tajjeb, ringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Bħalissa l-ħin huwa l-10:24, jistu sal-10:09 għandna nlestu dan il-proċess, dan ifisser li f'sija nkunu għamilna l-applikazzjonijiet kollha li kellna dolodu u wkoll kellna polzaġġ kejkna għamilnija wkoll. Grazzi tal-kooperazzjoni tagħkom u tal-ħidma tal-nies tal-istudio ta' We Media u anka tan-nies li għandna ħna li qegħdin iċemplulkom. Għandna 4 nies li qegħdin iċemplu kif qaltilkom mis-Sintja l-bieraħ qegħdin maqfulin ishom ġo ċella, ġo kamra ċkejkna, iċemplulkom waħda wara l-oħra u wieħed wara l-ieħor, tajjeb, telefonata wara l-oħra u żammew il-proċess miexi u intom dejjem aġġornati bl-aħħar informazzjoni. Nirringrazzjahom mill-qalb tal-ħidma dedikata tagħhom. Qed inċemplu propju bħalissa lill-mama ta' Dale Aġus li jinsab fit-numru 72, ħalli naraw sa tkun l-għażla tagħhom għal Dale. Numru tal-applikazzjoni ta' Dale huwa 4785.
Kif kont qed ngħid ukoll barra li jitilgħu u għada jitilgħu wkoll il-lista bl-għażliet tagħkom mhux il-ġimgħa d-dieħla ma probabbilment ta' wara jew ta' wara. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Hello, yes. Aldejl. Teresa Nuzzo, grazie Signora. Grazie. Teresa Nuzzo għal Dejl Aġus u issa ngħaddu għal l-għodwa tajba, Signora Galia. Bonġu għal Matthew. St. Francis Santa Lucia għal Matthew Galia. Grazie Signora. Unlilek ukoll ġurnata tajba. Apprezzaw ħafna l-attenzjoni tagħkom u wasalna propju fl-aħħar applikant li għandna għal dolodu għandna lil Kejd Farrugia numru 74. Numru tal-applikazzjoni 3497. Il-postijiet li ħajbqa' għandna vojta probabbilment ġewwa St. Francis. L-għodwa tajba, Signora Farrugia. Yes, l-għażla St. Francis Santa Lucia. Grazie Signora. Thank you, grazie. Ekku, dik kienet l-aħħar għażla li kellna l-lum li kienet għal St. Francis Santa Lucia, Kejd Farrugia. Kif nista' nikkalkula mela baqgħna xi ftit postijiet vojta ġewwa St. Francis Santa Lucia u anke ġo Teresa Nuzzo il-Ħamrun. Dawn il-postijiet jiġu offruti lil dawk li missom il-75, il-76, il-77, skont kemm għandna postijiet nibqgħu niżlin u nċemplu lil min imissu sabiex nofrulhom dawn il-postijiet vojta li baqgħanna tajjeb. Nirringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Issa nittama li minn ftit ieħor jiġu ma' ġembna wkoll in-nies li kienu qegħdin iċemplulkom biex intom tagħmlu l-konoxxenza tagħhom. Nirringrazzja lin-notar li qiegħed ma' ġembi hawnhekk li ċertifika kull għażla li intom għamiltu li jiena ħadd nota tagħha. L-Sinjura Diane Merċiqa li kienet tikteb l-ismijiet tat-tfal tagħkom fuq il-listi tal-iskejjel u l-Sur Gejtu Farrugia li kienu wkoll qiegħed iddaħħal l-għażliet tagħkom fuq id-database tagħna. Nirringrazzja wkoll l-Sur Patrick Abdilla li kienet iwieġeb għat-telefonati tagħkom. Warajja issa waslu minn ġewwa l-kamra tat-telefons is-sinjuri li kienu qegħdin iċemplulkom. U l-ewwel nibdew bis-Sinjura Annalise Vella li kienet qiegħda tikkomunika propju miegħi u magħkom u twassal it-telefonata tagħkom hawnhekk ġewwa l-istudio. Grazzi Annalise, is-Sinjura Amelia Kalleja li kienet ukoll qed tiċċemplilkom dejjem tgħinna f'dan il-ħidma ilha snin tgħinna wkoll u s-Sur Joe Merċiqa li ġijajna l-lun ukoll fl-assenza ta' Father Mark, grazzi tal-disponibilità tiegħek. U mbagħad għandna l-Sinjura Cynthia Kassar li mhux biss kienet ittieħu telefonati u twieġeb il-mistoqsijiet tagħkom imma tmexxi dan l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja b'attenzjoni kbira. Nirringrazzja wkoll uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof u oħrajn fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Nirringrazzja lilkom tal-attenzjoni tagħkom u l-kooperazzjoni sħiħa tagħkom. Nawguralkom edukazzjoni u formazzjoni mill-isbaħ għal uliedkom u l-ġurnata t-tajba.